Il-proċess tal-ġustizzja jerġa' jieħu skoss ieħor fil-każ ta' 3 persuni li qed jiġu akkużati bil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Dan hekk kif il-Maġistrat Charmaine Galea iddikjarat li ma tridx tisma' l-każ meta fil-bidu tal-proċess tal-kumpilazzjoni tal-evidenza aċċettat it-talba tad-difiża biex tirrekuża ruħha mill-każ. Din it-tieni darba li maġistrat qed tirrekuża ruħha minn dan il-każ wara li madwar ġimgħa ilu il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek ukoll irrifjutat li tisma' l-każ peress li aktar minn 30 sena ilu kienet fil-klassi ma' oħt Daphne Caruana Galizia. U wara Charmaine Galea se tkun il-Maġistrat Claire Staffraġ Zammit it-tielet maġistrat li ntażlet biex qudiema jmur il-proċess tal-kumpilazzjoni tal-evidenza. Hekk kif l-ewwel seduta qudiema hija skedata għal għada fl-10:30 ta' filgħodu. Dan hekk kif il-qorti reġgħu tresqu Vince Muscat, George De Giorgio u Alfred De Giorgio. Din id-darba r-raġuni li tat il-Maġistrat Charmaine Galea kienet illi meta kienet għadha tipprattika fl-avukatura kienet irrappreżentat klijenti li kellhom kawżi kontra Daphne Caruana Galizia. Raġuni oħra mogħtija mill-Maġistrat Galea kienet li reċentament Caruana Galizia kitbet artikli dwar il-ħatra tagħha li ma' ħatra kienet ġiet deskritta mill-vittma bħala kompletament disgustanti. Charmaine Galea għamlet id-dikjarazzjoni fil-bidu tas-seduta u immedjatament wara tat ċans lil partijiet kollha biex jirreaġixxu. Il-prosekuzzjoni mill-ewwel qalet li ma kellix oġġezzjoni li l-qorti tkompli tisma' l-każ għax il-kummenti tal-vittma ma kinux dwar l-integrità tal-qorti. Preżenti fl-awla Peter Caruana Galizia, ir-raġel tal-vittma. L-avukat Jason Azzopardi fisem il-familja qal li l-parte ċivili kienet formalment qed tirrinunzja mid-dritt li titlob ir-rekuża tal-maġistrat. U dan sabiex il-kumpilazzjoni tal-evidenza tkun tista' tibda malajr kemm jista' jkun qabel jiskadi żmien provdut bil-liġi għal kumpilazzjoni tal-evidenza. Dan peress li la darba jiskadi dan iż-żmien l-imputati kollhom jinħelsu darba l dejjem mingħajr il-possibilità li jerġgħu jitresqu l-qorti. Il-parte ċivili kienet rappreżentata wkoll mill-avukati Teris Komodini Kakija u Kit Borġ Kostanzi. Madankollu fil-waqt li kemm il-prosekuzzjoni kif ukoll il-parte ċivili ma resqux talba għar-rekuża kellha tkun id-difiża tal-imputati illi tagħmel it-talba għar-rekuża. Wara li semet il-partijiet kollha, il-Maġistrat Charmaine Galea tat id-dikriet illi fih iddikjarat illi kienet qed tirrinunzja milli tisma' l-kumpilazzjoni tal-evidenza. Malli tat id-dikriet 3 imputati nħarġu mill-awla u ttieħdu lura l-ħabs ta' Kordin fejn qed jinżammu arrestati.